It-Tlieta filgħodu fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearne u l-Ministru Għawdex Clint Camilleri ingħata l-ewwel vaċċin kontra l-COVID-19 fil-gżira Għawdxija. L-ewwel tilqima ħaditha Felicienne Cini, infermiera li taħdem fit-Taqsima tal-Kura intensiva tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-infermiera spjegat kif inbidlet il-ħajja tagħha u tal-professjonisti mediċi l-oħra fl-aħħar xhur u allura l-importanza tal-vaċċin. Iva, daw l-aħħar xhur kellna nadattaw għal realtà differenti, kellna nużaw il-biss protettiv biex naħdmu mal-pazjenti tagħna, però ħdimna 8 feet u bħala tim flimkien ma' tobba, nurses, sħabi u carers u tajna l-100% il-pazjenti tagħna. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-istrateġija tal-Gvern biex jitlaqqam il-poplu Għawdxi u Malti mixja kif pjanat biex fi żmien mhux il-bogħod nerġgħu lura n-normalità u ngħixu s-sabiħ tal-ħajja. U qal li wasalna sawn għax konna maqudin u fukati u qiegħed aktar ħidma biex pajjiżna jkun minn ta' quddiem li jerġa' jaqbad it-triq tas-suċċess. Intant l-infermiera Għawdxija appellat biex kulħadd jieħu l-vaċċin. Kulħadd jixtieq jerġa' jmur għan-normalità, kulħadd jixtieq jerġa' jgħanna il-familja, kulħadd jixtieq jerġa' jisiefer. Allura il-vaccine hija l-way forward biex nerġgħu lura għan-normalità. It-tilqim f'Għawdex isegwi l-ewwel tilqim f'Malta li beda l-ħadd filgħodu u mixi skont il-pjan tal-awtoritajiet tas-saħħa li tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-21 ta' Diċembru.